Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg laqab b'sodisfazzjoni d-deċiżjoni tal-Gvern Malti li se jirrikonoxxi formalment l-Istat Palestinjan. F'post fuq il-medja soċjali, Bernard Gregg fakkar li l-Partit Nazzjonalista ilu xhur isejjaħ għal dan il-pass għaliex jinsab konvint li Malta għandha tkun fuq in-naħa tal-paċi, tal-ġustizzja u tad-dinjità umana. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li Roberta Bela m'għandux jistenna sa Settembru imma għandu jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan illum qabel għada. Dan apparti li semma kif pajjiżna għandu obbligu morali li jgħid b'mod ċar li l-poplu Palestinjan għandu dan id-dritt. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Roberta Bela ħadin id-deċiżjoni wara li fl-aħħar jiem numru ta' pajjiżi ħabbru li se jirrikonoxxu l-Istat Palestinjan. Din mhux l-ewwel darba li Roberta Bela għamel din il-weda, tant li ġimatilu kien qal li f'Ġunju kien se jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan, weda li kienet sfumat fix-xejn. Iżda wara li Franza kienet l-ewwel pajjiż li ħabbret din id-deċiżjoni b'numru ta' pajjiżi oħra mxew fuq dan l-eżempju, Roberta Bela ma kienx baqalu għażla oħra għar li jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan. Apparti minn hekk fl-aħħar jiem komplew l-appelli u l-protesti sabiex b'mod immedjat il-Gvern ta' Roberta Bela jieħu azzjoni konkreta kontra l-ġuħ tal-massa f'Gaza. Fil-fatt it-tlieta filgħaxija numru kbir ta' attivisti organizzaw protesta fil-belt fejn appellaw għal pożizzjoni soda u ċara mill-Gvern Malti li tikkundanna lill-Iżrael u titlob sanzjonijiet inkluż li jitħassar il-ftehim ta' assoċjazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u Iżrael. Dan fil-waqt li saret sejħa għal projbizzjoni fuq vapuri bil-bandiera Maltija milli jitrasportaw armi u materjal militari lejn Iżrael flimkien ma' policy ċara u infurzata li jipprojbixxi li dawn il-vapuri jidħlu fl-ibħra Maltin jew li jingħataw servizzi minn bastimenti f'Malta.